Ħadd f'pajjiżna m'għandu jinkwieta fuq kif se tkun qed tiżvolġi s-sitwazzjoni fil-Greċja. Dan għaliex il-banek u istituzzjonijiet finanzjarji Maltin ma selfux il-flus jew għandhom xi isħma f'banek Griegi. Ikkonferma dan il-ħadd filgħodu il-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervent telefoniku fuq One Radio. Jekk kif jista' jkun il-każ ikun hemm problema qawwija b'xi bank Grek din mhux ħadaffettwa lil Malta, mhux ħadaffettwa banek Maltin. Dawn aħna għandna konferma mill-Bank Ċentrali ta' Malta u mill-MFSA illi mhijiex il-każ ta' Malta, ġifieri minn naħatek il-Maltin u l-Awċi m'għandhomx għalfejn jinkwetaw. Spjega kif mid-diskussjonijiet li saru tul il-ġimgħa, il-Gvern Grieg der li ma kienx qed jaqbel fuq dettalji. Spjega li wieħed kienet jistenna li l-Prim Ministru Grieg Alexis Tsipras kien se jsejjaħ referendum qabel nhar it-Tlieta. Il-jum li fih il-Greċja għandha tħallas biljun u 600 miljun euro lil Fond Monetarju Internazzjonali. Muscat qal li għalkemm għandu dritt li jagħmel dan huwa aġir irresponsabbli għax jekk xejn kellu jsejjaħ referendum qabel it-Tlieta. Spjega kif matul il-lejl inġibdu $250 miljun mill-ATMs Griegi u sostna kemm dawn il-5 ijiem li ġejjin mhumiex se jkunu faċli għal Griegi. Nhar it-Tlieta x'ħin jispiċċaw il-flus għal Greċja, jekk dan jidher li huwa l-fatt, ma jitħallas l-IMF il-flus li għandhom jieħdu l-IMF u laqqas jista' jkun ma jkun hemm flus biex jitħallsu l-pagi u l-pensjonijiet kollha kemm huma fil-Greċja. Ħajjiġi perjodu ta' 5 ijiem illi fihom il-Greċja mhux ħajkollha flus, ħajkun hemm bżonn ċertu miżuri anke umanitarji jista' jkun fil-Greċja sakemm il-poplu Grieg jiddeċiedi. Il-Prim Ministru qal il-Gvern Grieg qed iħeġġeġ il-poplu Grieg biex jivvota kontra l-pakkett ta' proposti ta' kredituri internazzjonali u jekk isir dan jibdew proċeduri sabiex il-Greċja toħroġ miż-żona euro. Jekk min-naħa l-oħra l-Griegi jivvotaw favur il-pakkett tal-kredituri internazzjonali ma tibqax tenibbli l-pożizzjoni politika tal-Gvern Grieg. Il-Prim Ministru spjega li jekk kif il-Greċja tmur biex tissellef minn ejjun barra l-Unjoni Ewropea jiskatta mekkaniżmu sabiex dawk il-pajjiżi li selfu flushom fosthom Malta jibdew jitħallsu.